Andrew Manjon kien lest isawwat lil martu għax kontu kienet ilha teqlibielu marġiel differenti. Dan ħareġ fil-qorti meta kompla jkun akkużat bil-qtil ta' Eleanor Manjon Walker. Julian Grech, is-sit tal-post tax-xogħol ta' fejn Andrew kien jaħdem, għal relazzjoni ta' bejn il-koppja Manjon marret lura minn meta kellhom it-tifla, bir-raġel kien jgħid li martu kienet teqlibielu ma' numru tirġiel. Saħansitra Andrew kien qallu lest isawwat lil martu bli mallem jgħid li taħ parir biex jitlaq lil martu jfittex parir ta' avukat. Waqt il-kumpilazzjoni fil-qorti l-uffiċjal prosekutur Kylie Borch qalet lill-qorti li t-tifla ta' Walker kienet konxa ta' x'qed jiġri meta omma kienet irrappurtata nieqsa u meta semat li missiera kien infittex mill-pulizija. Sakemm ommi ma mititx naħseb li nerġa' nara iżda kien anke fil-qorti li ċkejkna qalet li qiegħda temmen li tara l-omma dieħla mill-bib tad-dar. L-ispettur qal li l-allegat aggressur ma rridx iħalli l-katavru tal-vittma fil-maħżen iżda kien se jaħraq il-katavru jew inkella jitfgħu ġobir. Fl-interrogazzjoni Manjon insista li martu kienet maqtula minn żewġ tirġiel armati u ddeċida li jaħbi l-evidenza kollha x'beża l-istorja seta' daret kontrih. Fil-qorti, ix-xhur ewlieni Grezju Mikallef li jiġi zziju tal-imputat irrifjuta li xed. Dan għax kienu stess li kiexfu mal-pulizija fil-waqt li sostna li huwa tal-verżjoni tiegħu lill-pulizija 6 darbiet u li ma jixtieqx jerġa' jxedd f'dawn il-proċeduri. Wara li sema' dan kollu l-qorti preseduta mill-Maġistrat Doreen Clark qalet li se tkun qed tagħti digriet nhar l-1 ta' Settembru li ġej.